art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail. Witness the faith. العدوى الطيبة نلقاكم على القديسة اليوم ممشية من الإسقف جوزيف غاليا كرمي. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi U magħkom. miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid mutanina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li ġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Pawlu għaddej ta' Kristu Ġesu imsejjaħ biex ikun apostlu, maħtur għall-Evanġelju ta' Alla. Dan l-Evanġelju li Alla kien wieħed permezz tal-profeti fil-kotba mqazza dwar ibnu Ġesu Kristu Sidna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled min nisel ta' David u skont l-Ispirtu Santu ġie relevat bħala l-iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Biha aħna rċevejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu. Lil-maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzi lilkom Muslim mingħand Alla missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu flimkien. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-aġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Illum la twebsux qalbkom iżda jsimgħu leħen il-mulej.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħataluh li fis-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bejn il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq is-Sultana tan-Nofsinhar tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax jiġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u araw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwe iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u araw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nisel ħażin huwa dan in-nisel. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu fl-Evanġelju llum skont San Luqa u jgħidu il għaliex in-nies jew xi nies uraw ix-xewqa illi jagħtihom sinjal. Hekk jgħid irid sinjal. Fl-Evanġelju skont San Mattew fil-fatt hemm din ix-xewqa li jgħidulu xtaqna kieku li int tagħtina sinjal. Għaliex din ir-reazzjoni ibsa ta' Ġesu meta jgħid nisel ħażin wa dan in-nisel? X'fiha billi titolbu sinjal? Hi reazzjoni qawwija għaliex dawn huma n-nies li raw sinjali u raw ħafna. Il-mirakli li kien jagħmel Ġesu kienu sinjali, fil-fatt San Ġwan jirreferi għalihom bħala sinjali. U raw ħafna mirakli. Anki il-kliem li kien jgħid Ġesu kien ċar li mhux ġej minn bniedem kwalunkwe, kien sinjal ukoll. U għalkemm raw dan kollu, baqgħu ma emnuħx, ma tawx kasu u minflok jitolbu sinjal. Għalhekk Ġesu isemmi fil-fatt il-Sultana ta' Nofsinhar illi marret biex tisma' l-erf ta' Salamun u n-nies ta' Ninwe li nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona qed jgħid dawn raw sinjal u kellu effett fil-ħajja tagħhom mhux ma tawx każ. Fil-fatt Ġesu isemmi hawnhekk is-sinjal ta' Ġona. Sa nafu li Ġona kien dak il-profeta li fl-istorja, fil-ktib ta' Ġona, hemm din l-istorja ta' Ġona li ma rridx imur jippriedka jħabbar lin-nies ta' Ninwe x'jiġrilhom jekk ma jagħtux każ ta' Alla. Ma rridx. Għall-bidu ma rridx. Imma mbagħad eventwalment nafu illi mar u l-effett kien pożittiv lin-nies nidmu. Ma l-ikbar sinjal ta' Ġona u propju dik l-istorja ta' meta spiċċa ġożaq il-balena għal 3 ijiem u mbagħad besqitu fl-art u dak kien sinjal bħalma jiġi post ieħor fl-Evanġelju, sinjal l-iktar importanti għax sinjal ta' dak li kellu jsir iktar il-qudiem meta Ġesu joqtluh ikun mitfun u jqum wara 3 ijiem. Mela l-ikbar sinjal qed jgħid Ġesu huwa s-sinjal tiegħu rebbieħ u li jeleb il-mewt, li jqum il-mewt u illi jirbaħ il-mewt b'ħajja ġdida. Dak huwa l-ikbar sinjal. U dan hu li anki qed jgħid lilna llum aħna għandna sinjal. U l-ikbar sinjal
huwa Ġesu Kristu rebbieħ, Ġesu Kristu rixoxt. Dak huwa l-ikbar sinjal. Aħna għandna dan is-sinjal u nafu illi anki jekk ikun hemm min ma jagħtix każ u min ma jimpurtax, ma jinqax xejn mill-valur ta' dan l-akbar sinjal li għandna. Illa li huwa dan li jrid imexxina fil-ħajja tagħna. U lilu li aħna nħabbru, lilu li aħna għandna li jagħtina tassew is-sens tal-ħajja tagħna. U għalhekk m'għandniex anki aħna niġru wara sinjali oħra jew nfittxu sinjali oħra, għandna lil Ġesu stess li għam il-mewt. U fl-Ewkaristija propju danu li niċċelebraw Ġesu Kristu ħaj, dak hu s-sinjal li għandna. U nafu kemm huwa sinjal importanti għal ħajja tagħna. Aħna fil-ħajja tagħna ngħaddu minn mumenti diffiċli, minn mumenti ta' tbatija, u kultant inkunu nixtiequ sinjal minn Alla. Issa Alla jagħtina dawn is-sinjali anke fil-ħajja tagħna, imma jfakkarna li l-akbar sinjal huwa Ġesu Kristu irxoxt. Illa li hemmhekk aħna għandna lil Ġesu li jfisser ir-rebħa tal-ħajja fuq il-mewt, tal-verità fuq il-gidba, tas-sewwa fuq il-ħażen. Hemm għandna l-ikbar sinjal għall-ħajja tagħna. U tajjeb illi aħna speċjalment meta niċċelebraw l-Ewkaristija nerġgħu niftakru dan l-ikbar sinjal li għandna li għandu imexxina il-qudiem fil-ħajja tagħna. Jew nitolbu l-Mulej llum fil-waqt li ringrazzjawh ta' dan l-akbar sinjal li tagħna, nitolbuh biex aħna niftħu widnejna, għajnejna, qalbna għalih. Ma nagħmlux bħalma hawnhekk għamlu diversi nies li lmenta fuqhom Ġesu illi ma tawx kasu mbagħad fittxew xi sinjali ieħor minn għandu, imma naċċettaw is-sinjali li jagħtina fil-ħajja tagħna u l-ikbar sinjal Ġesu Kristu rebbieħ, Ġesu Kristu ħaj li lilna jimlilna l-ħajjitna u jmexxina l-qudiem f'kull jum tal-ħajja tagħna. Jew issa nresqu tal-bet tagħna lil Alla u nagħmlu dan b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej biex aħna dejjem ikollna qalbna miftuħa għalik. Ħalli narfu s-sinjali li intatina fil-ħajja tagħna u l-ikbar sinjal li tajtna li inti ħaj u li inti timlilna tassew qalbna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isfarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. U nitolbu għal dawk kollha li għandhom l-impenn li jagħtuhom l-għajnuna s-servizz fil-mar tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajina, għal-paċi fl-Artem Qazza. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tal-erda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-Papa Franġisku u għall-isfijiet u nies oħra miġburin għas-sinodu tal-isfijiet ma' dan ix-xahar ta' Ottubru, nitolbu li s-sinodu jkun tassew esperjenza tal-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-Knisja, l-Ispirtu li jġib it-tiġdid u li jmexxi t-Knisja fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu biex aħna dejjem narfu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex int Mulej tilqahom fih danek,
tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej jittalbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fideli tiegħek biex għall-qima li qegħdin nurruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. F'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku,
Ma l-isqof tana Charles, ma l-isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Nissirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek hekk ukoll tagħtina semm min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Fakkarkom milli għada it-tlieta aħna Knisja f'Malta u għawdex se naqdu mal-Patriarka tal-Art Imqazza l-appelli għamel għat-talb u s-sawm għal-paċi, għal-ġustizzja, għal-rekonċiljazzjoni fl-Art Imqazza. U għalhekk inħeġġeġ il-kulħadd biex nieħdu sehem din il-ġurnata speċjali iddedikata għat-talb u s-sawm għal dan il-għan. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Nofru dan ir-Rożarju għal paċi fid-dinja, speċjalment fl-Ukrajina u fl-Art Imqazza, u biex ikun hemm dejjem l-paċi, l-ġustizzja u r-rikonċiljazzjoni. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, ħuġġana l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, ħuġġana l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem.
Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بخل ما نغفر للمنوهات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدع لسنا مدين يمن Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Gloria lil Missir u lil-Iben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم من Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بخل ما نغفر للمنوهات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدع لسنا مدين يمن Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتانا من
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dawkajnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena.
Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzi. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja ħnien l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Paruska s-sismu taħħa, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.